Jiena pensjonant u qed noffri 10 sigħat fix-xahar biex ikunu ninkoraġġixxu għaddi sportivi. Jagħmlu attività sportiva biex inġabru fondi għal Malta Community Trust Fund permezz tal-solidarjetà bl-isports. I own my own dance school and I'm willing and excited to give 10 hours to inspire. Jiena xogħli fil-computers u qed nagħti 50 siegħa mill-ħin tiegħi lil laqdiet kollha li jkollhom bżonn xi tiswijiet fil-computers tagħhom. Jiena mara tad-dar u qed nagħti satej kuljum is-santwarju ta' qtatis abbandonati. Jien lest nagħti 35 siegħa xogħol id-djar tat-tfal. Għannom tal-impjegati tagħna li qegħdin hawn lil-lejla jieħdu telefonati tagħkom, neppellaw, iċċemplu issa għal din il-kawża tas-sew ġusta. Grazzi tal-li qed toffri l-ħin tiegħek.